Diversi persuni rapportaw kif il-ħamis bil-lejl spiċċaw bla provvista tal-elettriku f'att ta' lokalitajiet madwar Malta. L-Iklim, Birkirkara u l-Ħamrun kienu fost iż-żoni li spiċċaw bla dawl ansijat sa. Buħut mhux biss qattaw il-lejbla elettriku, iżda saħansitra l-problema baqgħet għaddejja sa filgħodu. Nies li tkellmu ma' Net News spjegaw kif id-dawl inqatalhom ġilura u reġa' nqata' ftit ta' sigħat wara. Xi ħaġa li tagħmel ħafna ħsara l-apparat domestiku tant li diversi persuni dan is-sajf kellhom saħansitra jarmu l-appliances bil-provvista tal-elettriku ġejja u sejra. Aparti minn hekk dan wassal biex eluf ta' Maltin kellhom jippruvaw joqdu fis-sħana kbira li għada qed taħkem f'dawn ix-xhur sajfin. Sitwazzjoni li ma ġrax darba darbtejn matul dan is-sajf hekk kif ħafna saħansitra esperjenzawha għal-jum wara li ieħor kull ġimgħa. U dan meta l-poplu kien inwiegħed li din is-sitwazzjoni mista terġa' tiġri wara is-sajf tas-sena li għaddiet. Il-Ministru responsabbli minn dan is-settur Mirjam Dalli kemm il-darba ġiet mistoqsija dwar din is-sitwazzjoni. Iżda jidher li m'għandix soluzzjoni ċara. Tanti li kull ma kienet qalet kien li tinsab inkwetata ferm dwar dan. Tuħta dawl li baqa' jippersisti minkejja s-suppost xogħol li sar fis-sistema tad-distribuzzjoni tad-dawl. Sitwazzjoni li tanti waħda id-disprata li saħansitra spiċċaw jitfgħu il-generators wara l-bib tan-nies sabiex jilqgħu għal tuħ tad-dawl. Xi ħaġa li żgur ma solvitx il-problema apparti it-tniġġis kbir li ġabu magħhom. Din ir-realtà ta' tuħ tad-dawl li konferma oħra li l-Gvern ta' Roberta Bela m'għandux soluzzjoni fit-tul għal dan is-settur għajr il-generators u power station temporanja li taħdem bid-diesel.